Biftija jinsemmilkom għall-programm ieħor Mr. Fisherman. Iva m'għandix dubju li qed tgħidu imma Josef fejqiegħed. Hija jinqiegħed ġewwa Tuneżija, fil-fatt għadna kif wasalna ġewwa l-Lukanda Kanta, hija Lukanda verament sabiħa, għadna kif tellajna l-affarijiet hawnhekk hawn daqsxejn diġà sħana mhux ħażin u forsi se saqsuma Josef x'qed jagħmel ġewwa t-Tuneżija. Iva, aħna kif dejjem pruvajna waslulkom programm interessanti, programm iżbieħ, iva, jiena qiegħed hawnhekk biex immorru sajdiet differenti għandna jumej hawnhekk fej se mmorru naraw daqsxejn kif jistadu dawn it-Tuneżin, jiġifieri mmorru magħhom u naraw daqsxejn x'teknika jużaw, x'affarijiet, x'apparat u fl-istess ħin jiena ġibt ftit affarijiet miegħi biex anke nippruvaw l-affarijiet tagħna jigging, inċiku. Light rock fishing, ma nafx insomma għandi varjetà nista' ngħidilkom bagalja mimlija tekel biex bekk flimkien nippruvaw naraw l-affarijiet li aħna diġà f'pajjiżna diġà kienu ta' suċċess għal ħut tagħna ħa naraw hawnhekk jaħdmux ukoll. M'għandix dubju li se jkollna esperjenzi żbieħ flimkien li sew qattaw ġewwa Tunes. Aħna fil-fatt se nitilqu mal-ewwel biex naraw id-dajsa minn hawnhekk ħalli nippreparaw il-ġurnata tagħna. Narakom iktar tard. Hi, how are you? How are you? Alright? All is well? Yes. Good. Tomorrow fishing, eh? Yes, tomorrow at 10 o'clock. At 10 o'clock we go fishing. Mela, ġejna naraw daqsxejn xi dajsa li nistgħu nużaw għal dawn il-klettijiem, fil-fatt ninsab ġewwa Port il-Kantawi, nista' ngħidilkom li huwa port verament gustus u nispera li nistgħu nwasslulkom hekk anke dil-passaġġa verament sabiħa hekk huwa port verament attrajenti. Fil-fatt iltqajna ma' din id-dajsa kif għadnilkom aħna badna tlajna ħalli naraw daqsxejn. Ftit dil-avventura ġewwa Tuniżja se toffrilna, se nużaw din id-dajsa biex bekk immorru flimkien magħhom u naraw daqsxejn kif jistadu huma, x'affarijiet għandu huma, hekk imxew x'il-qudiem fis-settur tas-sajt u aħna wkoll ġibna l-apparat tagħna. Li l-apparat tagħna se nużawh ukoll. Ħa naraw daqsxejn ukoll id-differenzi, ħa naraw daqsxejn it-teknika li huma jużaw u aħna nużaw. Insomma, nispera li intom tafu li aħna l-baħar huwa kollox li għada jkollna ġurnata tajba, li għada jkollna anka baħar sabiħ biex hekk flimkien inkunu nistgħu nibdew ħanajtek dil-avventura ġewwa Tunes. Issa ħaninġabru bil-mod ħalli nibdew nippreparaw l-affarijiet għal-għada, iżda aħna ħanagħmlu l-appuntament magħkom għada flaxxa ta' flodu se nkunu hawnhekk biex nibdew l-ewwel sajda tagħna. Narakom iktar tard. Se nibdew l-ewwel ġurnata ġewwa Tunes. Fil-fatt jien ħassejt li l-ewwel ħaġa li rrid nagħmel hija li niġi s-suq ħanajtek ħalli nixtri ftit lixka. Ħa naraw x'tip ta' lixka għandhom available biex naraw forsi nixi ftit gambli, nixi xi sitx, forsi xi klamari. Insomma, kif għadtilkom aħna ġejna ġewwa Tunes. Ħa naraw daqsxejn din l-esperjenza, ħa ngħixuha flimkien din l-avventura pratikament. Għaliex aħna wkoll ġejna hawnhekk u ħa nfittxu ftit kif se norganizzaw din is-sajda. U intom magħna wkoll tad-dar, jiġifieri se jkun kollox ġdid kemm għalina u kemm għalikom. Ħa nidħol ġossuq, ħa nfittex din il-lixka biex bekk nippjanaw l-ewwel sajda tagħna. Ħanna. Xrajt stit gambli, mistajdilkom vera tajbin u zbieħ ovvjament huma gambli għallikel. Nixtieq nużhom
ma' sistema tenja. Nistemera li issa, ovvijament, iħon laċċans li iktar il-qoddim għal-programm inkunu fuq id-dajsa nispjegaw di sistema ta' tenja għaliex inti kollhom żon gamblu bħal dan. Għandur ftit nixri s-sitx u nixri xi żewġ kavalli sbieħ li konna wkoll biex nistadu. Jien nistgħidilkom li leċitament diġa beda minn issa għaw varjetà kbira ta' ħut, nispera ovvjament li imorru nistadu noħdu pjaċir. Xrajna dak li kena bżon ħanajtek assajdit li se niprofa inwetta għanna s-sitx, għanna l-klamari, għanna l-laċċi, insomma għanna xelta ħanajtek ta' l-ixka biex niprofa s-sajda tagħna. Tlaqna ħamur nistadu. Mr. Fisherman, waħda mill-iktar affarijiet li nesiġu huwa li konna teknika u informazzjoni fuq setturi differenti. U miegħi għandi l-ħabib tiegħi Xon, dilettant tas-sajt ukoll Xon insellim. Insellim lek. Kollox sew. Fejn ovvjament Xon għandu ħanajtek l-informazzjoni vasta fis-settur tal-marin fejn jista' jispjegana minn aspett tekniku sija fuq moturi, sija fuq dajes, sija fuq dingis. Insomma, ġifieri se jkun magħna f'Mr. Fisherman ta' din is-sena u se niddiskutu oqsma differenti. Iżda ħanibdew ħanajtek bl-ewwel spunt tekniku huwa d-dingi. Id-dingi nistgħu ngħidu li ilu għal ħafna żmien. Xogħol, ġifieri kien hawn minn kien dilettant sew. Iżda dejjem kien hemm qisu dik il-limma. Jiġifieri tisma' l xi ħadd ieħor u jgħidlek imma ti tmur tistad b'dingi, fimt u ovvjament tajjeb li ngħidu li hawnhekk kellna rivoluzzjoni sija fuq il-materjal u sija fuq is-safety, ħanħalli f'idejk xogħol. Iva Joseph, insellem il-telespettaturi. Ovvjament id-dingi se ribs huma riġi tħall biex ngħidlek għax dingis ikunu soft body. Soft body. Id-dingis il-riġi tħall biex niftiehmu ribs. Ilhom għal diversi snin, ilhom il-fuq minn 25 sena jeżistu dat-ti ta' ħanejdu hekk ta' dajsa, tajjeb. Imma ovvjament barra minn Malta kien daħal iżjed fis-suq milli daħal hawn Malta. Ovvjament qed tinbidel is-sitwazzjoni qed tinbidel ħafna għar-raġuni li jisuf daw l-aħħar ħames snin ħadna biex ngħidlek. Qabel qisu jiġi bniedem tfehmu fuq rib jgħidlek imma mhux hekk u mhux hekk, biss illum il-mentalità nbidlet. Ovvjament il-mentalità nbidlet u l-materjal nbidel ukoll. Tajjeb, ir-ribs jibġu f'ħafna materjali, Josef, tajjeb dik l-ewwel punt jiġu kemm f'hypalon kif ukoll f'PVC. It-tnejn li huma materjali reżistenti ħafna għal raġġi tal-UV, għax hawn ħafna min jgħidlek imma għax-xemx ħadalek. Le. Illum il-materjali tal-lum huma biex ngħidlek materjali superjuri għal materjali li kien hemm qabel, sorry. U anka bħala safety features, qabel eżempju minn valf wieħed kontom fuq it-tubu kollu. Illum riġi tħall dingi żgħir ta' 10 feet ikollok 4 compartments ġo fih biex jekk inti forsi għall-aħħar isqatt accidentalment taqqabt tank minnhom. Enti jatfadallek it-tlieta l-oħra. Ġifieri ħalli nispjegaw bil-mod lill-telespettaturi tagħna għaliex hija informazzjoni importanti ħafna. Ġifieri qegħdin ngħidu li f'dingi ta' 12-il pied għandu erba' tubi differenti. Iva, jiġi f'erba' compartments differenti fil-fatt meta tkun trid tonfoħ trid tonfoħ f'erba' biċċiet id-dingi tajjeb. Biex wieħed jekk kifetlek jekk aċċidentalment itaqbu. U għatfa dallu tliet compartment minn fuħin. Biss, nixtieq ngħid xi ħaġa oħra wkoll li d-dingi t-tubu tiegħu mhux bużieqa, għax ħafna min-nies jgħidlu imma ħanistat bih jiena. Sunnara ma taqbux faċilment, Josef. Biex ittaqbu b'sunnara, altru trid iddaħħalha inti s-sunnara għax imbilli tħokk forsi naqa' illur jew is-sunnara ma tubu, hija ovvjament mhux ħatagħmilu ħsara. Jeżistu wkoll protections tajjeb.
bħal covers ta' tubi biex wieħed jista' jagħmel. Tal-li magħna ħajkun jażistat, jiġri jeżistu wkoll. Iva jeżistu dawk it-tip ta' protections biex wieħed ikun biex ngħidlek moħħu mistrieħ iżjed, imma nista' nissigurak Joseph li jiena għandi rib nuża ħassajt u kważi nista' ngħid li nagħmel kollox bih darib, jiġifieri qatt ma kelli xi problemi li ngħid isma'. U ovvjament ir-rib issibu komdu ħafna għas-sajt speċjalment għax huwa baxx mal-ilma. Anka x'inti tiġi biex ittella dik il-ħuta m'għandekx dak ir-riskju li inti qiegħed baxx mal-ilma. Qiegħed baxx qiegħed ma. U l-istabilità wkoll. L-istabilità m'hemm xejn x'in ngħidu fuqha meta inti għandek rib, għandek it-tubi bl-arja, ħadtu xejn ma jista' jniżilhom taħt l-ilma. Allura l-istabilità tiegħu hija vera tajba. Kif wieħed għandu jippreservah da? Mela hija ngħidu aħna żewġ affarijiet li ovvjament aħna jsaqsuna. Mela, nistgħu nħallu rib fil-baħar tliet xhur, erba' xhur? Eħe, rib tista' tgħid jista' jitħalla iva, jista' jitħalla anke s-sena kollha. Ovvjament irid ċertu protection bħalma jrid dajsa, qed nitkellmu fuq antifouling. Antifouling hawnkemm tal-fiber u hawnkemm ukoll tar-rubber. Tajjeb. Iġifieri dik il-parti li tkun għadha tkun tmiss mal-ilma dik irridu nagħmlula l-antifouling ukoll. Se di ħaġa interessanti ħafna għaliex ħafna nies kienu jaħsbu li isma' ma tistax tmiss l-antifouling mar-rubber u dawn huma t-teknika informazzjoni li waslu lit-telespettaturi tagħna ħafna f'Mr. Fisherman. U ovvjament min ikun se jħalli għal tul ta' żmien fil-baħar aħna nirrekomandaw dejjem li jagħmlu cover. Tajjeb, biex inti lilu qed tipproteġih kemm jista' jkun. Bħala wieħed li ħajistorja ħax xitwa forsi hemm min jgħid li isma' jiena użajtu fis-sajf u fix-xitwa mhux ħa nużah irrid nistorjah. Rib ma tagħmilx differenza kif tistorjah, jekk hux baxx kollu, jekk hux minn fuq, ovvjament ma jridx ikun overinflated tajjeb, imma jekk inti tħallih minn fuq, ir-rib mhu ħajġrilu xejn. Tista' anke hu min jivvakumjah bil-vacuum cleaner biex ma joħodlux ħafna spazju fil-garax tajjeb, jiġifieri tista' tagħmel dak kollu li trid. Ovvjament l-importanti li wieħed jaħslu għaw ċertu creams apposta biex inti tidilkom biex iżom moist tajjeb u wieħed jista' jistorja ħalkemm il-ħin. Għaliex anke hawnhekk hekk morru lura xogħol kien żminijiet ukoll fejn kien hemm ħafna regoli kif għandu wieħed jippreserva il-dingi. Ġifieri anke hawnhekk saret rivoluzzjoni. Li qed tinsaqsik ukoll wieħed jekk ikollu problema bħala patch, bħala jippeċċja ruħu, għandek rasek mistrieħa fejn ippeċċjajt, għandek emergency patch. Mela, ovvjament, normalment meta tixi rib jew dingi, inti jkollok repair kit miegħu. Ovvjament dan repair kit huwa xi ħaġa emerġenza, mhux biex tagħmel ir-repair inti, alright? Tagħmel il-kollha, tagħmel il-patch u tonfoħ. Alright? Dik biex inti komplejt għaddej bil-ġurnata tiegħek, tajjeb. Once li inti tellajt, once li inti użajt, bniedem jista' jmur għand xi ħadd li jkun xogħol li jsewwi id-dingis, tajjeb, għax ovvjament inti tuża kollha speċifika, umidità speċifiku tal-post, ġifieri hemm naqa' fatturi anke rrieħ ikun x'rieħ fuq, rrieħ isfel, ġifieri hemm ħafna fatturi fejn jeħtlu kollol tad-dingi tajjeb, imma r-repair issir 100%, ġifieri m'hemm l-ebda dubju li ħajja problema. Le. U xi ħaġa oħra wkoll li r-ribs illum saru l-ewwel jagħmluhom molded, ġifieri jiweldjawhom ħanejdu hekk biex infhemu aħjar il-telespettaturi u mbagħad jinkullawhom. Ġifieri jekk alla ħares qatt xi darba qalat il-faxxa tal-kollha, inti xorta għandek il-molded taħt, ġifieri l-ewwel djar tat-tubu minn taħt. Proset xogħol, nirringrazzjak aħna f'Mr. Fisherman il-ħin dejjem ikun limitat, iżda bla dubju ta' xejn it-telespettaturi tagħna ħadu pjaċir jisimgħu din l-informazzjoni ħanajtek ftit id-dettaljata mhux ħażin relatata mad-dingis, aħna se nkomplu l-programm tagħna iżda l-ġimgħa d-dieħla se nkomplu nerġgħu niltaqgħu ma' xogħol ħanitkellmu fuq teknika differenti. Narakom.
ninsabu fuq id-dajsa Rania, waħda mid-dajs li kienet available ġewwa Port el-Kantawi. Fil-fatt il-baħar huwa ftit imqalleb, iżda aħna xorta se nippruvaw laqegħdin hawnhekk ġewwa Tunes, se nippruvaw noħorġu minkejja dan il-baħar. Jiena hawnhekk armajt il-qasba Lapax hija qasba li toġobni ħafna lix hija qasba li minkejja li hija leġġera. Tiflaħ ukoll it-tellaħu ta' sabiħa, kull ma joqosna nistennew il-kaptan biex joħorġna u nsibu post għalkien biex nistadu se nistadu fil-baxx imma l-inqas nibdew naraw daqsxejn iskopru l-baħar ġewwa Tunes. Nagħkom iktar tard. Armajna Preda Pro sakem immorru full location. Ovvjament ma nafx kemm se ndumu biex nitrolljaw, iżda intom tafu li jekk ikunu qegħdin fuq id-dajsa sakemm immorru minn post għall-ieħor huwa xi ħaġa importanti li inti titfa'. Armajna il-Preda Pro għamilni la il-laċċa magħha, laċċa sabiħa ħafna. Nistennew daqsxejn naraw, ovvjament il-ħin mhuwiex ħin. Għaddata ta' trolling iżda u wieħed ma jistax jgħid fuq il-baħar x'jista' jmessu. Fil-fatt ħsibna li ħadna l-ewwel missa u dik kienet l-ewwel missa tagħna ġewwa Tunes. Imma aħna se nħobblu nippruvaw. Nippreparaw dejjem importanti meta nrejxu id-drek biex jekk ikollna messa. Ma tamlinni xisara kem fil-qasba kif ukoll fil-rukkel. Għatfadlinna bej wieħed u ieħor xi erba' mili oħra biex niġu fuq l-ewwel sikka ħanajtek. Kif tistgħu ssebu l-baħar huwa mċaqlaq mhux ħażin, iżda aħna se nibqgħu nippersistu qegħdin hawnhekk għal-jum ejn ġewwa Tunes, se nibqgħu nispersistu biex nistadu biex jekk inwassulkom program
minn Tunes għal Malta. Aħna nkomplu narma u nippreparaw biex bekk kif naslu fuq is-sikka nispera li jkollna xi żewġ messi tajbin. Mr. Fisherman, dejjem għamel mezz li iwassal l-informazzjoni li s-sajjida kemm dilettanti kif ukoll professjonali u huwa importanti ħafna li meta naraw Mr. Fisherman nieħdu din l-informazzjoni għaliex din l-informazzjoni tkun utili għal min huwa dilettant kif ukoll professjonali. Fil-fatt miegħi għandi lil Rendin, insellimlek id-direttur tas-sajt Araw Daqsxejn qed inġibulkom biex hekk niddiskutu ftit se jkollna. Ħanajtek daw l-spots għanna xie 4-5 ġimgħat fej se niddiskutu ftit oqsma verament interessanti relatati mal-baħar, relatati mal-delizzju tagħna tas-sajt. Rendin, waħda mill-iktar mistoqsijiet ħanajtek jew konfużjoni żgħira li jkollna rigward il-baħar huwa il-parit. M'għandix dubju li minn aspett professjonali il-parit għandu jkun qiegħed hemmhekk. U għandu ovvjament jintuża għaliex hija lejx intijaw mill-aspett sportiv isaqsi isma dana suppost fej suppost jitfaw, kif suppost jitfaw, x'toqba tax-xibka għandu jkollu. Biex ovvjament aħna nippruvaw nittrażmettu ħanajtek li nkunu ferma tnejn. Ħanħalli f'idejk. Mela, l ħaġa li xaqt nippreċiża hija li fis-side rekreattiv wieħed ma jistax juża xbieki, dik l-ewwel ħaġa. Mill-lat professjonali kull xibka hija regolata bil-liċenzja li ntuħ. Hemm manka postijiet u żminijiet fejn ma jistax jintuża, pereżempju fil-port il-kbir hemm ma jista' jintuża qatt. Minħabba fil-port il-kbir ma jista' jintuża qatt. Minħabba tranzitu, minħata Transport Malta wkoll għandhom li l-approaches tal-port iridu jinżammu mingħajr xkiel għall-bastimenti dieħlin. U mbagħad in ġenerali, pereżempju fil-bajjiet ma jistax jintuża ħlief f'ċertu perjodu mill-15 ta' frar sal-Lulju mbagħad jista' jintuża fil-bajjiet. Il-hija barra minn dak l-istaġun irid jintuża mill-plieri l barra. Il-plieri, xi ħaġa interessanti forsi m'għandix dubju li jkun hawn min jgħidlek. Il-plieri, il-kelma plieri xini? Il-kelma plieri huma dawk l-arblu abjad u aħmar fejn ovvjament ġilli narawhom u niltaqgħu magħhom u xi ħadd jiddendel magħhom u jgħid isma' da x'inhu? Dak huwa sinjal u x'hekk? Dak sinjal ikun hemm tnejn waħda fuq kull naħa tal-bokka ta' bajja. Il-linja li jiġbed linja immaġinarja ta' bejniethom dik għandek jew ġol-bajja jew barra mill-bajja. U kif konna din ngħidu fil-perjodu fejn ma sax tistat fil-bajja. Fejn minn dik il-linja l-ġewwa sax tistat il-barra minn hemmhekk. Mela, nixpera li ovvjament qed niftehmu hawnhekk għaliex ovvjament kif qed ngħidu li jkun hemm dawk id-dilettanti tal-qasba mill-art ovvjament u jiġu f'konfużjoni meta hemm xi metri il-barra mill-kosta orrajt mela inti qed tgħidilna li jista' jixteħed. Imma dan jista' jixteħed 2 metri l-bogħod, 3 metri l-bogħod. Jew hemm xi regola partikolari? Preżentement m'hemm l-ebda regola li għajlek kemm irid jintefa' il-bogħod mill-kosta. U forsi il-qudiem se jsir xi studju biex naraw biex ovvjament dejjem kemm jista' jkun nipproteġu il-kosta qrib li nafu li hemmhekk hemm il-ħajja żgħira li qiegħda tikber. Issa nafu wkoll li l-użu tal-baħar illum sar iktar intensiv, hemm ħafna stakeholders differenti qed jużaw il-baħar u ġieli jkun hemm xi konflitti bejniethom u qegħdin nitkellmu wkoll mal-stakeholders kollha biex insibu il-bilanċ bej il-bilanċ adattat. Is-sajjiet li jrid jaqla' għaliex intijaw u ħadd ieħor li qed juża l-baħar għal skopijiet oħra. Proset Rendin, nirringrazzjak aħna diġa għadnilhom l-ħbieb tagħna ta' Mr. Fisherman li se jkollna appuntamenti differenti miegħek fejn se nolqtu hekk dawn il-punti verament importanti li żgur ikunu qed jistennew fil-programm partikolari Mr. Fisherman. Narawkom. Ngħidu li wasalna fuq il-post u kellna nimmażraw għaliex ovvjament
it kif wieħed jista' jara għandna baħar imċaqlaq sew mhux ħażin. Se naqta' il-klamar biex bekk inkunu nistgħu inwaħluh mal-inċiku. Aħna se nibdew is-sajda tagħna. Il-ħabib tagħna Aħmed se jarma l-qasba tiegħu u se jistat it-tradizzjoni tiegħu, se jistat kif dejjem stat ġewwa Tunes hu. U aħna se nistgħu bil-metodi tagħna. Ħa naraw daqsxejn, tlaqna. Għedin narmaw il-qasab, Aħmed jgħati jarma l-qasab il-sistemi tijaw u aħna tagħna u koll il-baħar kif taraw li u għam ċaqlaq mhux ħażina u nekkarmajna bis-sistema ta' t-tikeb li diġa kenna suċċess anka Malta b'din is-sistema u għandna s-sarda hawnhekk. Ħanitfgħu din il-qasba wkoll biex bekk ikollna qasab jistgħu sistemi differenti u anka bliska differenti. Jien armajt bis-sitx, Aħmed rama bis-sarda, bis-sardin. Issa ovvjament qegħdin fuq rif nistennew li jinġabar il-ħud biex naraw daqsxejn se tofrilna ġew il-ħud ġewwa Tunes. Ħadna l-ewwel messa ħana raw daqsxejn se jkollna mas-sunnara kienet messa sabiħa ħafna fil-fatt wasalna rib wara fuq l-inċiku ekku fil-fatt pagru sabiħ immens wara daqsxejn l-inċiku kif għadtilkom l-żgur ma kellix dubju se jaħdem hawn. Pagru! Aħna ħankomplu din is-sajda fl-aħħar kif qed taraw baħar imqalleb ħafna iżda ovvjament Mr. Fisherman aħna Wansli Muhammed Wansli qegħdin hawnhekk aħna ħassejna li rridu nagħmlu din is-sajda. Aħmed jidher li kellu messa wkoll jista' jkun li maħu ta' żgħira. Ekku firgat fil-fatt inqabad ċirgin żgħir iżda. Għabat burqax u serrana fil-fatt huma ħut li naqbdu ġewwa pajjiżna wkoll. Is-sistema li armat Aħmed huwa sistema ta' paternoster li nużaw ġewwa pajjiżna u bisna nar-żgħar u għalhekk ċertu ħut bħal xrigen iż-żgħar. Il-burqax, is-serran, żgur se jattirhom iktar milli kif qegħdin nistgħu aħna jien qed nistgħu bl-inċiku sunnara kbira għaliex nixtieq li naqbad ħut sabiħ, nixtieq li naqbad bħal pagru jew xi tennuta jew xi sargu. Dik hija r-raġuni għaliex armajna tnej differenti iżda ora mas-sistema tiegħu
u għanna jinsedib għani persisti b'din il-sistema biex bekk niprofa ninserta ħota sabiħa. Fil-fatt għanna il-Kevin Mana, Kevin wa Malti bħana wa ħabib gwirti għaj li xtaq li jiġi f'din l-esperienza uppu fil-fatt għabat magru jħor. Bro, set kev, sabiħu kol. Uwek, għanna t-tini pagru. Aħna sen komplu s-sajda tana. Għanna u daċxej xieġmil, inkomplu s-sajda tana. Għalli bekk nibqaw nipruvaw naqbduk tarħut. Bibti għaj nselmilkom għal rokna ferm interessanti li se tkun ħanajtek esklusivament ġewwa Mr. Fisherman din is-sena. Rokna interessanti fej se niskopru ftit minn aħna u minn fej ġejjin għaliex tajjeb li ngħidu li aħna li aħna huwa grazzi ħanajtek għal missierijietna, speċjalment qed nitkellem fis-settur tas-sajt. U miegħi għandi l-ħabib tiegħi Stanley Stanley nsellimlek. Nirringrazzjak tal-li oġbok ek tilqa l-istedina tagħna, żgur li se tkun rokna interessanti fej se jkun hemm ħafna li jgħidu il-marelli di minn fejn ġejja, il-marelli dina, ġifieri m'għandix dubju li l-informazzjoni vasta tiegħek se tkun ħanajtek tajnuna żgur għal dawk it-telespettaturi tagħna ta' Mr. Fisherman li se jsegwu hekk bippjaċir kbir din ir-rokna. Stanley, ħanibda mill-insaqsik minn fejn ġietek din il-ħajra hekk li inti tistudja ħanajtek is-sajjieda fl-antik. L-istorja ta' pajjiżna dejjem ħajritni, sewwa x'aktar li wiritta minant missieri li għal jaħfir lu kien jikteb ukoll kotba fuq l-istorja, però ta' natura oħra, ta' natura storja politika u tal-familja tagħna, l-antenati tagħna. Però f'dak iż-żmien li bdejt nitħajjar biex nistudja fuq l-istorja ta' Malta, bdejt ukoll nitħajjar nistat. Allura bdejt nistat bħala dilettant. Għad kif nista' nlaqgħhom it-tnejn f'daqqa? Mela bdejt prattikament nikteb l-istorja tas-sajt. U hekk laqgħet iż-żewġ suġġetti f'daqqa u fil-fatt l-ewwel ktieb li ktibt ta' meta kelli 18-il sena biss kien proprju fuq l-industrija tas-sajt f'Malta. Ekku, tajjeb li ngħidu li ovvjament speċjalment meta inti tkun dilettant inti u x'hekk allura mbagħad ir-riċerka se tkun iktar bil-qalb. Bil-fors, għax trid bil-fors tittifhem fis-suġġett biex ikollok idea, ma tistax titkellem fuq is-sajt jekk inti stess ma esperjanzajtx id-diffikultajiet li għaddi minnu sajjiet, l-għodda li juża, allura tista' tqabbilhom mal-għodda li kienu jintużaw fil-passat. U fil-fatt nwafqek hawnhekk. Ekku, aħna li se nagħmlu, se naqbdu ftit l-għodda li kienu jużaw missierijietna u x'hekk Stanley. U anke wkoll naraw daqsxejn id-differenzi tal-għodda illum għax hemm l-istess metodu imma f'settur iktar avvanzat. Insomma, ovvjament nista' ngħidilkom li hemm jiena nħu pjaċir diġà ħadd pjaċir niddiskuti ftit ma' Stanley għaliex hemm informazzjoni utili. Minn fejn se nibdew Stanley? Ħanibdew b'kunċett. Wieħed meta jistudja l-affajt li kienu jintużaw qabel biex jaqbdu l-ħut, wieħed jista' jaraf illi kien bil-fors kien ħafna iktar faċli biex taqbad il-ħut. Jiġifieri il-bniedem rid jevolvi, rid juża teknika ġdida u anke juża anke teknoloġija biex dejjem ikun jista' jaqbad iktar ħut li allura sar iktar diffiċli biex wieħed jaqbad. Jiġifieri dan iżvilupp din it-teknoloġija li dejjem żviluppat. Turina illi matul iż-żminijiet dejjem sibni aktar diffiċli biex naqbdu l-ħut. Ekku, imma morru lura. Issa, il-ħut naħseb ma kienitx taf daqshekk li minn fuq l-ilma għandha xi ħadd predator bħalna li ovvjament ħajattakka b'dan il-mod. Jiġifieri. Ekku. Jekk nibdew mill-bidu l-preistorja, sewwa mela l-preistorja f'Malta hija maqsuma fi tliet żminijiet. Hemm il-żmien Neolitiku, hemm iż-żmien tat-tempji u żmien tal-bronz. Meta? Mela, meta qed ngħidu żmien Neolitiku, meta nsemmu pereżempju Ardalam fejn il-persuni Neolitiċi kienu jgħixu wkoll f'Ardalam u Malta, insibu f'dalijiet ta' xi ħut, speċjalment ukoll ta' frott il-baħar bħal Gajdri u Bebbux tal-baħar li kienu jużaw mhux biex jieklu, imma wkoll biex pereżempju jżejnu
iżejnu per eżempju nsibu kollana. Kollana. Sowa bil-bebbux. Bil-bebbux, eżattament. U daw l-affajiet jinstabu anka fil-mużowijiet tagħna. Jekk naqbdu wkoll żmien it-tempji, hemm diversi oġġetti li nistgħu nindunaw li n-nies kienu japprezzaw il-ħut ukoll, pereżempju fit-tempju ta' ħattarxin. Hemm blokka kbira tal-ġebel illi turi żewġ ħudiet qishom għandhom l-għamla ta' sargu. Il-ġgantija għawdex fit-tempju ta' ġgantija hemm ukoll biċċa ġebla kbira fej turi wkoll xempju ta' ħuta ta' għalija tista' tkun pereżempju Sallura jew qisu Gringu jew Morina iktar qisha Gringu. Jiġifieri dak tista' taraf dawk il-bżonnijiet. Issa f'dak iż-żminijiet meta kienu jużaw biss il-ġebel. Bħall-arma, kif kienu jistgħu għalihom? Issa jew x'aktar kienu jsibuhom fil-baxx litteralment jaqbduhom u jtuhom daqqa ta' ġebla. U forsi xi ħaġa li kien jintuża wkoll minn missieritna li tista' b'xi mod jew ieħor tixbaħa hija dika dina li ngħidula l-ħanżir. Sewwa setgħu jaraw xi ħaġa fil-qiegħ u litteralment bil-piż tagħha bum, itwa daqqa. Dina ġiet iddiżenjata li hija minn qal jaħfirlu Sur Farrugia, Franz Farrugia. Minn il-gargur li minn ħalaxa li madux maħna. Xi drabi allura dak li kun jinduna li jint interessat jibda. Ġifieri bdejna minn ħarajtek minn dak il-passat, ġifieri mill-bidunet. Kienu jużaw x'aktar ukoll xi ħaġa tal-injam. Sewwa il-mażuka. Xi ħaġa li setgħu jagħtu daqqa lil-ħuta anke wara li jaqbduha. Ekku, u fil-fatt nistgħu ngħidu li ċertu affarijiet għadhom jintużaw, per eżempju, il-ħanajtek xajdu la din? Mażuka. Mażuka. Daw l-ismijiet ġejjin sintendi minn mijiet ta' snin il-bot. Għaw xi mużewiet ukoll tas-sajt li għandhom ukoll verżjoni differenti tal-mażuka, per eżempju, rajt waħda ta' għalija ħafna. Bil-biċċi tal-ħadiet imqabdin magħha wkoll li kienu jintużaw ukoll. Għax naħseb li anke ovvjament kien jinqabad ħut ta' dimensjoni kbira wkoll. Eżattament, għax dik kienet tintuża iktar għal xi ħaġa żgħira. Proset. Hekk interessanti ħafna kif qed naraw. Din il-ħġieġa kif seta' wieħed jara ħuta mill-qiegħ biex imbagħad seta' jitfa il-ħanżir biex jolqot il-ħuta. Jagħmel ħġieġa hekk. U jħares leja, tiġi qisha lenti fil-baħar. Ekku, fil-fatt nistgħu ngħidu li dina kważi għad hemm minnu ftit dilettant li għadu jmur bil-lampa bil-lejl u juża din is-sistema fil-fatt jiġifieri llum hawn ħġieġ hekk moderni sbieħ li jingħalqu ġifieri jaraw daqsxejn minn fejn ġejjin jiġifieri imma ekku dina ġifieri magħmula kompletament qed nitkellmu prodott li sar l-antik ovvjament. Mela, semmejna żmien neolitiku u żmien it-tempji. Wara l-aħħar perjodu ta' żmien preistoriku huwa żmien il-bronz. Għalfejn ngħidulu hekk? Ngħidulu hekk għax il-bniedem skopra l-metall, il-metalli. Allora seta' jibda juża affajiet bħal daw. Imxejna pass il-qudiem kbir fil-fatti, għax imbagħad tidħol is-sunnar, tidħol il-kunċett li inti tkun tista' tolqot ħuta. Anka permezz tal-asta, per eżempju, mqabda magħha mill-bozz. Ekku, fil-fatt aħna jiena din is-sajda orejta u se jkollna nispera ċ-ċans li inkompru nuru sajdet mill-antik ukoll, sajda bil-lampa bil-lejl bil-foxna, għax hija sajda verament sabiħa, illum nistgħu ngħidu li kważi mietet għall-kollox għax il-kosta Maltija ma tantx qatt fadallek biex tagħmel din is-sajda. Iżda ovvjament hekk hija metodu ta' kif kienu jistadu sija binar u sija bil-lejl. Li mbagħad minn hawnhekk tlaqna wasalna għall-ħarpun u x'hekk ġifieri. Però hemm ċerti pajjiżi, pereżempju anke l-Italja l-ġirien tagħna, li jużaw pereżempju dajsa kbira, ikollhom qisu puntun quddiemhom, xi ħadd ikun qiegħed hemmhekk lest bil-ganċ u bil-lasta, jekk jara pereżempju pixxi spata dej mill-wiċċ. Jitfaħħa u jtija daqqa, ġifieri daw tiskanta. Hemm min baqa' juża. Ekku, hemm evoluzzjoni fiha din il-ħaġa, però hawn min jekk tiskopri jekk tara fil-font hawn min għadu jinjuża dawn il-metodi li ngħidulhom aħna preistoriċi. Ekku, nirringrazzjak tal-ewwel programm ħanajtek tal-ewwel rokna li inti ġejt hawnhekk u tina ħanajtek din l-informazzjoni
l-żgur 100% tad-dar ħadu pjaċir jisimgħu, jiena nirringrazzjak sen li wakil bambini rid niltaqgħu programm ieħor ġorroħna mis-sirijietna fl-antik is-sajt. Bilqab kollha. Grazzi ħafna. Biftijaj tħanna ġol Portel Kantawi nistgħu ngħidu li l-baħar verament kidna iżda aħna tom tafu li s-sajjiet jibqa' jipprova jibqa' ħanajtek jipprova jaqbad dik il-ħuta. Ħriġna badna żewġ pagri fil-bidu kif eżatt bdejna wara li konna tinfittxu il-post iżda mbagħad ma komplix jiffavorina. Il-baħar baqa' jżid u ma kenniex ħlief nidħlu l-ġewwa. Iżda fadlilna ġurnata oħra ġewwa Tunes għada u aħna għada minkejja li se jkun xorta ftit Maltem se nerġgħu nittantaw xortina u se nerġgħu noħorġu biex f'bekk nippruvaw waslulkom xi sajda ftit interessanti minn ġewwa Tunes. Ma fadalli xejn nżid, grazzi ħafna, narakom il-ġimgħa d-dieħla.